L-arrest ta' Mohammed Ali Ahmed el-Muxrati ta' 32 sena magħruf bħala Lillu King ġie meqjus bħala invalidu wara li l-pulizija naqsu milli jinfurmaw lill-maġistrat. Dan wassal biex il-Muxrati inħeles mill-arrest u ġie liberat. Huwa kien arrestat il-ġimgħa l-ħabta ta' sew nofs ta' filgħodu wara li kien involut f'argument f'Paċeville li eskala kif ħabat ma' karozza oħra. B'hekk tressa l-qorti akkużat b'sewqan bit-traskuraġni u b'mod perikolus. Dan apparti li ġimixli li kienet isuq mingħajr liċenzja ta' sewqan u li ma kellux polza tal-assigurazzjoni valida barra akkuża rigward ksur ta' kondizzjonijiet tal-libertà provviżorja b'rabta ma' każ preċedenti. Bħalissa el-Muxrati qiegħed fuq libertà provviżorja fuq 3 każijiet. U mifhum li l-argument inqala wara li el-Muxrati ra li l-eks tfajla tiegħu fil-vettura li ħabat fiha. Dan wassal biex is-sewwieq tal-vettura jittieħed l-isptar Mater Dei iżda għażel li jitlaq minn jeddu hekk kif wasal. Fil-qorti sif filgħodu ntqal kif l-ispettur Eman Heyman ordna l-arrest ta' el-Muxrati hekk kif kien jaf li kien involut fl-argument li nqala minħabba li qiegħed fuq libertà provviżorja. Minkejja l-arrest l-avukat tat-Divisa Franco De Bono staqsek il-maġistrat kienx infurmata bl-arrest fi żmien 6 sigħat kif stipulat bil-liġi wara li semmet il-partijiet il-maġistrat Nadia Vella iddikjarat l-arrest invalidu permezz ta' digriet fejn ikkonfermat kif il-maġistrat tal-Assa ma kienx infurmat. Minkejja l-invalidità tal-arrest il-każ xorta se jkompli fosthom fejn mistenni affaċċja akkużi rigward il-ħabta allegatament b'mod deliberat waqt li kienet isuq mingħajr liċenzja, iżda dan se jkun qed jagħmlu mingħajr ir-riskju li jkun arrestat.